Dawn is-sentejn kienu tassew movimentati fejn ċertament kell inħabbat wiċċi ma' diversi sfidi. Sostna dan il-President ta' Malta George Vella f'messaġġ lil poplu Malti wawċi biex ifakkar is-sentejn anniversarju bil-ħatra tiegħu bħala President tar-Repubblika. Filwaqt li stqarr li xtaq li wassal messaġġ ta' awguri għal life f'ċirkostanzi aħjar, George Vella insista li għandna nibqgħu maqudin aktar minn qatt qabel f'dan il-perjodu tal-pandemija. Il-messaġġ tiegħi jibqa' wieħed konsistenti. Irdu nibqgħu responsabbli, nibqgħu solidali ma' xulxin u nibqgħu maqudin mingħajr ma nitilfu t-tama. Huwa irringrazzja lil frontliners kollha tal-ħidma sfiqa tagħhom tul din is-sena ta' pandemija, ma filwaqt li ringrazzja wkoll il-poplu għas-sagrifiċċji kbar illi qed iwettaq. George Vella spjega li kawża ta' din il-pandemija inevitabilment il-Malta Community Chest Fund ħadet daqqa għalkemm ħass il-ħtieġa li jagħmel ringrazzjament qawwi lil Maltin għal ġenerożità tagħhom, partikolarment waqt l-istrina. Il-President ta' Malta sostna li tul dawn is-sentejn ma naqsulux ukoll l-isfidi ta' natura politika fejn kellu jħabbat wiċċu ma' riżenji fosthom ta' Prim Ministru, perjodu fejn pajjiżna rata li politiku u attiviżmu sħiħ favur il-ġustizzja. Kien perjodu mqanqal ħafna. Kien effett dirett ta' reperkussjonijiet li kellu l-til faħxi tas-Sinjura Daphne Caruana Galizia fuq l-istrutturi legali u kostituzzjonali ta' pajjiżna. Kellna riżenji fl-ogħla postijiet. Kellna attiviżmu qawwi b'saħħtu mis-soċjetà ċivili. George Vella sostna li tul dan il-perjodu huwa kellu numru rekord ta' talbiet għal maħfriet presidenzjali, maħfriet li uħud minnhom għadhom iridu jiġu diskussi mill-kabinett ta' Roberta Bela. President insista li pajjiżna irid jistinka aktar trasparenza u l-kontabilità. L-għajta li għadda ta' għadna hija li jkollna aktar trasparenza, aktar kontabilità u stat ta' dritt aħjar. L-appell tiegħi huwa lil forzi politiċi biex jirrealizzaw ir-responsabilità li jġorru u flimkien jaħdmu biex il-poplu Malti wawċi noffrulu futur aħjar fid-dawl tat-talimiet li għandna nieħdu minn dak kollu li għaddejna minnu. U għatkellem ukoll dwar l-Għaqda Nazzjonali fejn insista li f'pajjiżna m'għandniex għalfejn nibżgħu nsemmu leħinna iżda rridu nitkellmu b'rispett u mingħajr preġudizzju. Ta' filwaqt li insista li jinsab inkwetat fuq l-immigrazzjoni illegali u l-ambjent ta' madwarna kif ukoll dwar it-teddida tal-firxa tal-kostruzzjoni. Intant, George Vella stqarr li pajjiżna għadu qed jistenna risposta dwar meta ser tkun qed terġa' tiġi mħabbra iż-żjara tal-Papa Franġisku f'pajjiżna wara li ġiet ikkanċellata kawża tal-firxa tal-pandemija.